viżibilment skomdu għall-kumpens li nata Raymond Vella lejliet l-elezzjoni ġenerali, din kienet l-ewwel reazzjoni tal-eks ministru Tonio Fenek meta mistoqsi minn One News. 3 miljuni tal-mari d-oro li ċiva pala kumpensa l-espropjazzjoni tal-art? Ma għandixob. Jekk ġiet espropjata għandu dritt biex jitħallas. Madana kollu meta mistoqsi għal aktar minn darba fuq dan il-każ, Fenek iddefenda lil tal-mari d-oro u l-Jason Azzopardi. B'sorsi jgħidu li Vella kellu problema kbira tal-likwidità, l-eks ministru Tonio Fenek kien approva li l-ministeru tiegħu jagħmel tajjeb għal kważi 800,000 euro fi ħlasijiet ta' taxxa u bolla. Dawn il-ħlasijiet kellhom isiru minħabba l-kuntratt fuq il-biċċejn l-art fis-swieqi u l-kappara. Dawn l-artijiet ingħataw bħala parti mill-espropjazzjoni ta' biċċart fil-Fekruna. L-ewwel espropjazzjoni kien tħallas għaliha fis-sena 2007 wara talba minn Gvern Nazzjonalista ta' qabel l-1996. Biex bekk f'temp ta' ftit snin Vella ngħata ma' 6 miljuni u 200,000 euro f'kumpens. U mhux l-4 miljuni u 200,000 kif ġi rrappurtat mill-eks ministru Jason Azzopardi. Fil-jiem li għaddew One News żvela li parti minn din nart Raymond Vella tal-Mare d-Oro kien xtra għal prezz ta' 14,000 lira Maltin biss. One News huwa informat li dan il-każ ħoloq kwistjoni interna fil-Partit Nazzjonalista għaliex Jason Azzopardi u Tonio Fenek qed jiġu akkużati li mxew waħedhom u mhux fuq il-parir ta' Mario De Marco li kien Ministru tal-Ambjent.